Kjas. Meta m'għandek xejn xi tgħid fl-isfond tal-inġustizzji, għamel ħoss, aqla kjas. Dan mhux kliemi, dan is-sentiment ta' Papa Franġisku li żgħażagħ kollha biex bl-enerġija tagħhom jagħmlu xi ħaġa bis-sens f'din is-soċjetà. U f'dawn il-mumenti flimkien se nkun nitkellmu ma' persuni li fil-ħajja ordinarja tagħhom mhux qegħdin ċiċċibeq imanġa passiġġa, imma jimpenjaw ruħhom biex b'mod attiv jagħmlu impatt. U l-ewwel persuna li ħanejdu hekk ħataqla li kjas għandi lil Kristin Mifsud, ta' Tewmin, l-età tagħhom tampari, ħanejdu hekk żgħażagħ ukoll. Skoprejt qabel bdejna li tħobb ħafna soft toys, veru Kristin? Murtal ukoll. Ġifieri u qalu li tgħid ħafna, ġifieri preparat illi jafu ndumuk li nipprova li le. Għandna wkoll il-Dora, magħna il-Guide. Kristin, ħammur mill-ewwel punt. Kif kont tlift id-daw tajnejk? Mela, jiena il-qsam il-vista xi 24 sena, jiena twilid diabetic, jiena kelli d-diabete, kelli xi sena u nofs, u mbagħad fit-tqala tiegħi affettwali d-diabete, ovvjament il-vista tajnejja. Operajt għal xi sentejn niftakar u jisni ġejt stabbli kif nara llum li mhux ħafna, ġifieri, pero grata, tal-ftit li nara grata ħafna. Kif inbidlet ħajtek? Ħajtek tinbidel ta' taħt fuq. L-ewwel emozzjonijiet kienu rabja kbira lejn tobba, forsi ma kellhomx jaqsmu, u mbagħad jidħol Allaw. Jiena kont ħafna rrabjata, ħafna kont irrabjata lejn Alla, imma mbagħad bil-mod grazzi ħafna s-sapport ta' raġel tiegħi il-familja. Anka sirt naf nies ukoll naqsim il-vista, bdew jgħinuni biex nadatta għal ħajja ta' kuljum, bżewġ tfal żgħar għax jiena tlift il-vista meta kelli tfal, ġifieri tfal tiegħi hekk jafuni, mort inrabbihom jiena, kont determinata anke ommi kien ikolli forsi naqra xi ngħid magħha, kultant kienet tkun naqra overprotective, qedtilhom jiena għalu li din ħarrabbihom. U rnexxiet ovvjament kelli anke għajnuna. Nemmen jiena falla. Kif irrikonċiljajt bil-fatt dik ir-rabja, dik il-korla ma' żmien, kif trasformat ruħha? Iva, jiena fimt li bil-vista u bla vista l-bniedem xorta għandu missjoni fil-ħajja tiegħu, jista' joħloq kjas kif tgħid int. U dal-kjas naħseb nagħmlu tajjeb ħafna jiena. Hija. Għanel, kiena nemmen ħafna inti semmejt il-Papa Francesco. Papa Francesco dejjem jgħid li n-nisrani tkun dak il-bniedem dejjem daħqan, dejjem bitbissima fuq wiċċu. Jiena mhux dejjem tkun faċli ħajti, ovvjament, issa qed nikber anke komplikazzjonijiet inkun moġuha pereżempju, però nemmen ħafna li kull bniedem għandu missjoni fil-ħajja tiegħu. Jiena bħalissa l-missjoni tiegħi nħossa li kemm ma' CRPD u kemm fil-ħajja ta' kuljum tiegħi jiena rrid inwassal dan messaġġ li anke b'diżabilità jew għandek x'għandek tista' tkun ferħan, tista' tgħin il-ħadd ieħor il ħajtek tiswa ħafna, kek forsi kultant taħseb li ma tiswix. Ġieli kien dawk il-mumenti, Kristin, li ma tarax valur fil-ħajja tiegħek hekk f'dawk il-mumenti taqtih il-qalb. Tieħi l-qalb ikolli u kultant ikolli lejja, kultant naqra fi kriżi, ngħid mhux innagħmel Ikollok dawk il-momenti bħal kulħadd. Iva, normali naħseb. U dawk il-momenti importanti nemmen jien fil-ħajja tal-bniedem, mhux li teħel fihom però meta tiġik naqra kriżi, inti tibda tħares lura u tara kemm għamilt f'ħajtek u tħares anke l-qoddim. Ġifieri tkun tista' tapprezza dak li għandek. U dik ittik is-saħħa, l-kuraġġ u l-motivazzjoni biex tkompli għaddej. Inti semmejt il-ħidma tiegħek fih dan is-CRPD, forsi din naf ftit xi tfisser u anki l-irwol tiegħek x'inhu. Mela le. CRPD hija Commission for Rights of Persons with Disability li hija l-Kummissjoni hawn Malta li hija l-awtorità regolatorja u mod niteraġġ fejn tidħol safeguarding x'inhija. Li tas-salvagwardja? Salvagwardja id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità biex ikollhom l-istess opportunità indaqs ħadd ieħor li jkun jistgħu jipparteċipaw fis-soċjetà, fil-ħajja, fil-komunità, jistgħu jagħmlu l-istess affarijiet li jista' jagħmel kulħadd. Id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità żdiedu u għal ħares le, anki il-mod ta' kif wieħed iħares lihom, id-dinjità, eċetera. X'taħseb li hemm bżonn li jsir aktar?
Xogħli huwa awareness raiser, jiena manager tal-unit ta' Disability Equality Training. Aħna nagħmlu training man nies hemm barra minn skejjel primarji ġifieri università, kumpanji privati u anke dipartimenti tal-gvern, service providers biex inwaslulhom dat taħriġ li l-persuna tiswa ħafna, għandha l-istess dritt bħal ħaddieħor u li biex ma tħares lejha bħala miskin jew ħasra. Ġili kont tisma'hom da tip ta' kommenti, Kristin? Ija, u anke pereżempju xattet jaqdik isod jagħmel karità miegħek. U kif tħossok? Ħażin fis-sens li jiena ma rridx xejn żejjed u xejn iktar, ġast nixtieq li jekk qed nixtri f'ħanut tgħinni, nirringrazzjak, ninqeda u nitlaq lem. Fis-sens kif qed taqdi lil ħaddieħor, eżempju tajtek. Hemm iktar preġudizzji fil-konfront tal-persuni b'diżabilità? L-istigma qabel kienet iktar qawwija, issa qisha hawn iktar awareness, hawn iktar taħriġ u tarif. Iwa hemm ċertu stigma, pereżempju persuna b'diżabilità kif ħadd tgħix waħedha, kif ħadd iżżewweġ, kif ħajkollha tfal, tistax iżżomm jinnaf taħdem biex iżżomm lil annifisha. Inti dan kollu tagħmlu? Ejja. U jirnexxielek b'suċċess kbir. X'taħseb illi hemm bżonn li aktar ħanejtek inħeġġu nippromovu biex dawn il-preġudizzji ma jinqataw? Jiena l-iktar ħaġa, jien fil-ħajja ta' kuljum tiegħi, anke pereżempju issa qed nitkellem miegħek, jiena mhux qed inħares lejk, forsi qed inħares lejk qed neżaminak, li qed nara minn barra, li persuna b'diżabilità titħares liha bħala individwu, ma npoġġux id-diżabilità l-ewwel net fl-ewwel post. Qisna id-diżabilità ma tistax telimina, on the other hand, isek tinjora, ma tħares li l-persuna bħala persuna, bħala individwu. Isek persuna tajjeb f'xi ħaġa, irrelevanti għandu diżabilità jew le, jekk mhux tajjeb f'xi ħaġa, tittejnu tieħu support biex kun jista' jagħmilha jekk jixtieq. Inti persuna hekk anki minn qed isegwi kjas żgur qed Kristin kemm hi konfidenti. Minn dejjem kont hekk. Jiena kont le. Jiena sabi tal-klassi jgħidulek dejjem kont imqarba. Imma kont nagħmel minn taħt. Pereżempju kont nistja ħafna nitla fuq tal-linja u mur inħallas u nieħu l-biljett. Kont rasi baxxuta. Jekk jien naf kont f'ħanotu ta' nibqija ħażina, indaħala ġolput u nitlaq lem. Jien kont coward, dik il-kelma. Kont mistħija ħafna. U konna nagħmel l-arja maġ-ġenituri mbagħad. Kont nirrispondi, nirrabja. Kjas id-dar, eżatt. Għax dak li ma kontx esprimi il-mistija jew hekk barra, kont nagħmlu d-dar. Issa d-diżabilità lili ma nafx x'ħadd tagħmel sens jew le, nitnifdi l-ħaġa li l-fatt li mhux qed nara il-persuna, mhux qed nara pereżempju taqlib, jew mhux qed nara ċertu affarijiet. Tinni konfidenza li jiena nesprimi dak li għandi ngħid, nkun assertiva, nkun edukata, importanti. Però qabel ma kontx nagħmilha issa ħen. Isek m'hemmx dawk l-emozzjonijiet li forsi jkun hemm fuq wiċċ il-bniedem illi ħajżommuk lura milli kieku tgħid xi ħaġa tiddejjaq. Naħħaw li ċertu nħibbi xi naħseb dil ħaġa. U għalhekk tgħinni fil-ħajja tiegħi fix-xogħol tiegħi li tkun dirett u titkellem ġifieri b'maniera li tinstema' hija xi ħaġa tajba ħafna. Fil-introduzzjoni tiegħi jiena tkellim dwar l-importanza li żgħażagħ ikunu impenjati. Taħseb illi l-ġenerazzjoni li tiela żagħżugħa, inti għandek it-tfal ukoll, juru biżżejjed rispett lejn il-persuni b'diżabilità jew forsi x'jistgħu jagħmlu iktar? Jiena ma niġġudikax l-ewwel nett il-ġenerazzjoni żagħżugħa x'isna nitfgħu il kulħadd kultant taħt taħt kapeb. Rispett skont il-persuna. Jiena kultant nara nuqqas ta' rispett lejn l-awtorità mill-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Però mbagħad hawn ħafna żgħażagħ li huma volontira li jgħinuk. Jiena jgħinuni ħafna drabi żgħażagħ anke nkun hemm kienu nistaqsi. Ġifieri ma jiddejqux, naħseb jiena żgħażagħ inqas iħarsu lejn persuna b'diżabilità bħala disabled, jarawha bħala individwu, ġifieri forsi iż-żgħażagħ għandhom inqas maskri narhom jiena llum il-ġurnata għax jiena kont inżomm ċertu maskri biex nidher tajba u llum forsi ma jħossux daqshekk il-bżonn li jidhru tajbin iż-żgħażagħ. Jistgħu jkunu huma. Jistgħu jkunu huma nfushom
li niddejja, insomma, nħoss ħafna l-ċertu żgħażagħ, kultant isom jiġu affettwat ħafna mis-social media, ikunu som bla direzzjoni, qisu l-alla tagħhom ikun dan l-affarijiet hemm barra u jkunu ħafna konfużi ma' żgħażagħ li nitkellem. Qed nitkellmu dwar dil-dija tal-konfużjoni. Aktar kmini diġà semmejna wkoll l-ispiritwalità. Alla fil-ħajja tiegħek illum il-ġurnata fl-2024. X'impatt għandu inti persuna li titlob? Ija, mela, di forsa tinstema stramba xillum, jekk trid tkun cool, ngħidu l-kelma cool, jew tidher tajjeb, jew bħali jiena jafuni storbjuża, jiena ndejjaq in-nies. Għax storbjuża forsi. Għandi karattru naqra babbli, niċċajta, nitħaq, nħobb niddeverti, jiena jekk kull ċans li kolli ma sħabi mmur jew nisfen, jew inħobb il-mużika, jiena iktar mużika tħobb? Kollox inħobb, jiena nisma' minn opera, strumentali, rock, house, techno, ballads, jiena kull konsert li jkun hawn immuru, jiena dik kif mort konsert milux u tgħid kemm tajtuq bist. Għax enerġija, nsemmejt l-enerġija. L-enerġija toħroġa, l-enerġija tittuża b'mod tajjeb u dik li u Alla jidħol, ħanlek fejn jidħol Alla li jiena nemmen li hemm. Alla li huwa preżenti mhux qiegħed fis-sema, qiegħed ħdejja, minħoss protezzjoni kbira, ovvja li nitlob, għax jien għandi ħafna djufijiet, jien għandi ħafna ostakli fil-ħajja tiegħi u nitlob mhux b'mod li qed nużah, tipu ta' meta għandi bżonnu nitlob. Bad nitfgħu fuq l-iskaffa, jien għandi ħafna gratitudni f'qalbi għalhekk inħossni viċina lejn Alla. Jien I'm very grateful illum jien min jien kif jien, manka li nara dil naqra għandi gratitudni kbira u nħoss li għandi missjoni kbira f'ħajti, ċertu responsabilità wkoll. U ninkoraġġixxi ħafna anke persuni b'diżabilità li kull fejn ikunu iridu juru dal-eżempju, għax inti jekk wieħed iltaqa' miegħi Kristin u ma narax f'moħħu ħajjiġih li l-persuni li ma jarawx kollha bħali, allura l-impressjoni li ħajħom minn għandi. Ta' xieda. Tkun xieda u f'kollox ta' xieda kif ġib ruħek kif titkellem spiritwalment. Naħseb jiena dak l-iktar impatt u l-aqwa awareness raiser li jista' jkollok li inti bil-mod kif tgħix inti. Bniedem jista' jħares lejk jgħid kif inhi ferħana, jiena jsaqsu ili ta' jidru dejjem titbissem. Ilhom jiena mhux dejjem orrajta, imma għandi l-ferħ għax I'm a very grateful person, għandi gratitudni kbira. Semmejna ħafna ċ-ċajt u id-dark humor tħobbu inti? Hija. Ġifieri il-persuni illi jiċċajtaw bil-persuni b'diżabilità x'taħseb fuqha inti? Ara, din nagħmilha straight u dejjem isaqsuni fuqha. Jien niċċajta ħafna bija nnifsi. Jiena nagħmel kjas kbir, frakass ukoll, inħawat, nagħmel affarijiet jien naf tpoġġi bil-qeda fuq xi ħadd, fuq tal-linja. Ġeġa waiting. Ġieli poġġejt fuq xi ħadd ġifieri. Ejja, mhux darba. Jew nieħu basket li mhux tiegħi. Il-handbag iswed naqbdu niedu u jekk jiġu jieħduh naqbad ngħajjad. Żoħ jisirqu lil basket. Jiena bija nnifsi indaħħaq ħafna u nirrakkonta x-xogħol nagħmel show. Pereżempju ngħidlu mara xi ġrali u nerġa' nirrijekt nerġa' nagħmilha. Nerġa' nagħmilhom u jibdew jitqgħu jew show jibdew, ġifieri dik għalija pjaċir ferħittini, però jiena mhux ħaniċċajta hekk fuq xi ħadd ieħor jara jew ma jarax, jew wheelchair user, jew whatever id-diżabilità, jien mhux ħaniċċajta b'persuna, jiena niċċajta b'sitwazzjoni. Fimt, ġifieri jiena lija ma naqbel xejn fuq anke jisfgħu social media, ċertu ċajt naqra kvet inti dark u jkun hemm wiċċ ta' persuna fuqha dik il-ħaġa. Fimt? Għax iżek tattakka l-persuna. Eżatti, però jiena bija nnifsi. U dik kiena xi ħaġa li fejqitni jien għax inti saqsejtni, jien meta bdejt nitħaq bija nnifsi, bit-taħwit, b'sitwazzjonijiet anke jgħiduli xi ħaġa n-nies, fil-bidu kont nirrabja ħafna. U mbagħad issa sirt nara l-humor f'kull ħaġa u dik li xi ħaġa li żżommni għaddejja. Kristi mifsud, grazzi ħafna ta' din l-intervista tant sabiħa, grazzi li ma laqajt in-nixkjas, ġifieri l-istudju għadu sew, moħħi mistrieħ u kemm għadet brava Dora. Biex nagħlqu kemm ilha għandek Dora? Dora ilha għandi 5 years, għalaqna 5 snin fawissu qabel kelli l-Winnie.
inselmilha wkoll għax Ekku. prezzjuża ħafna li hija tatnej li huma ġifieri u għenuna ħafna f'ħajti. U inti mingħajr Dora kieku ħajkollok ħafna iktar limitazzjonijiet anki biex tmur f'ċertu postijiet, eċċetera. Ġifieri Dora f'kelma waħda Dora x'tfisser għalik? Dora gwida, ovvjament, tevita l-ostakli, pero l-kumpanija l-tini, l-imħabba l-tini, il-bew sittanni, l-affezzjon, tifem, il-bordati tijaj, kadli, close, nishtibħu ftit imma Blima mod tixtibħu. Da tal-fsiet. Tal-fsiet, tħobbu l-fsiet. Ija, u tkun tgħidilha brava, per eżempju, tifraħ ħafna. Ferriħija, kelba immeċċajna f'dak is-sens. It-tnej ferriħin. Għallimta ħafna inti? Għallimta ħafna jiena wkoll għax intelligentissima, ġifieri mill-ewwel taqbad. U din nara l-ħol intalla, nara l-alla fija. Blima mod? Ija, blima mod għax tgħid kelb qed inti tafda ħajtek fidej kelb li jmexxik ma taqax ma tweġġax għarax intelligenza. Kelb jissottometti ruħu jieħu responsabilità li jkun gwida. Ġifieri da xi ħaġa li anke n-nies kultant ma jifhmukx. Tgħidlu pereżempju ħanżommok hekk jew aqbadni hekk, qas jifhmu ġieli n-nies, però hi għandha missjoni wkoll u anke kelb għandu missjoni għalhekk nara l-kobor tal-kreatur hemmhekk u she's very intelligent, ngħid kelb kultant jew ngħidilha you're my favorite, tfal jaħdu għalihom. Ġifieri f'dak is-sens. Ekku. Kristin, grazzi ħafna, insellmu tfal tajjeb ħalli ma jħedux għalihom żgur. U nsellmu r-raġel. X'ismu r-raġel? Stanley. Nsellmu għal Stanley wkoll. Kristin, grazzi ħafna jiena ċert li bl-esperjenza tiegħek kif anki edna aktar kmieni inti kont ta' xhieda mhux biss għal persuni b'diżabilità, anzi għal kulħadd il-mod ta' kif inħarsu lejn il-ħajja tagħna b'dan is-sens kbir ta' gratitudni. Grazzi. Grazzi. Thank you, Gabriel.